Insellmilkom. Illum il-ħamis 30 ta' Diċembru nilqakom għal Quddiesa u Rużarju immexxija mill-Arċisqof tal-Arċisqof. L-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Qegħdin fis-sitt jum tal-ottava tal-miliet. Ottava tfisser 8 ijiem. U qegħdin fis-sitt jum li fih aħna nkomplu nifirħu bit-twelid ta' Ġesu. It-8 jum mbagħad huwa l-ewwel ta' Jannar meta aħna nagħmlu il-festa ta' Marija Omm Alla. Illum għandi miegħi lill-Abbati Jor huwa tifel li kuljum ixandar ir-Rużarju fuq il-midja soċjali u stidintu biex jakkompanjani fir-Rużarju li aħna wkoll qegħdin nixandru fuq il-midja soċjali wara l-Quddiesa li tixxandar ukoll fuq TVM. Nixtieq nieħu l-opportunità biex nirringrazzja lil TVM, lil PBS tal-għajnuna kollha li tawna matul din is-sena għax robna lejn l-aħħar tas-sena biex inkunu nistgħu nxandru l-Ewkaristija. Nixtieq ukoll nirringrazzja dawk kollha li segwuna u li għejnuna biex inkunu preżenti fuq is-social media u llum nitolbu ħafna biex il-kelma ta' Ġesu u l-kelma tar-rajja tal-Knisja ibda mill-Papa tasal fil-qlub tal-bnedmin. Alla ma jisfurzaniex, iħabbat fuq il-bieb jekk irridu niftħulu. U meta niftħulu, miegħu iġib il-paċi, il-maħfra u s-saħħa. Ejjew nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha f'dawn il-jiem nirrepetu dik it-talba żgħiża ta' San Ġorġ Preka. Grazzi Sinjur Alla u aħfirli Sinjur Alla. Iben Alla li twelit minn xebba u sirt ħuna mulej ħnina. Mulej ħnina. Iben il-bniedem li tafu tader in-natura dajfa tagħna l-bnedmin. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Iben il-kbir tal-missier li ssalva lil ħutek u twassalhom fis-sema. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lil medmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, naduġġieħ, irrodulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħarruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqat talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek Qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbuku Alla li tista' kollox biex it-twelid ġdid ta' ibnek bħala bniedem jeħlisna mid-dnub li ilu jżommna mjasra taħt il-madmat tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Qiegħed nikteb lilkom uliedi għax intom dnubietkom maħfura bis-saħħa ta' ismu. Qiegħed nikteb lilkom missirijiet għax intom araftu l-dak li ju sa mill-bidu.
Qiegħed nikteb lilkom żgħażagħ għax intom qelibtu l-ħażin. Ktibt lilkom tfal għax intom għaraftu lill-missier. Ktibt lilkom missirijiet għax intom għaraftu lil dak li hu sa mill-bidu. Ktibt lilkom żgħażagħ għax intom qawwija u l-kelma ta' Alla qiegħda tammar fikom u intom qelibtu l-ħażin. Tħobbux id-dinja u anqas dak li hemm fiha. Jekk xi ħadd iħobb id-dinja l-imħabba tal-missier ma tammarx fih. Kull ma fiha d-dinja, jiġifieri l-ġibda tal-ġisem u l-ġibda tal-għajnejn u l-gburija tal-ħajja, dan mhuwiex ġej mill-missier imma mid-dinja. U d-dinja bil-ġibdiet tagħha tgħaddi, iżda min jagħmel ir-rieda ta' Alla jibqa' għal dejjem. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lill-Alla. Ħajjifirħu s-smewwiet u titenna l-art. Ħajjifirħu s-smewwiet u titenna l-art. Għatu lill-mulej, familji tal-popli, għatu lill-mulej sebħ u qawwa, għatu lill-mulej is-sebħ ta' ismu, ngħidu flimkien, ħajjifirħu s-smewwiet u titenna l-art. Ġibulu l-offerti u itlu fil-btieħi tat-tempju tiegħu. Inxteħtu quddiem il-mulej b'tiżjin qaddis, tredu quddiemu nies kollha tal-art, ngħidu flimkien, ħajjifirħu s-smewwiet u titenna l-art. Għajdu fost il-ġnus il-mulej isaltan u jżomm sħiħa d-dinja biex qatt ma titħarrek u li jiġġudika il-popli bis-sewwa, ngħidu flimkien, ħajjifirħu s-smewwiet u titenna l-art. Jum qaddis feċċalina, ejjew ġnus qimu lill-mulej. Illum dawl kbir niżel fuq l-art. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Marija u Giuseppi ħadu lil Ġesu f'Ġerusalemm biex jippreżentawh lill-mulej. Kien hemm waħda profetissa, Anna, bint Fanuel, mit-tribu ta' Aser. Kienet imdaħla ħafna fi żmien. Wara xbubita kienet għamlet 7 snin miż-żewġa. Imbagħad romlot. Sa ma kellha 84 sena ma kienet titwarrab qatt mit-tempju. Lejl u nhar taqdi lill-Alla fis-sawm u t-talb. Dak il-ħin stess waslet u bdiet trott ħajr lill-Alla u titkellem fuq it-tarbija ma' dawk kollha li kienu jistennew il-fidwa ta' Ġerusalemm. Meta temmew kull ma kellhom jagħmlu skont il-liġi tal-mulej, reġgħu lura lejn il-Galilija fil-belt tagħhom ta' Nażaret. U t-tifel baqa' jikber u jissaħħaħ mimli bil-għerf. U l-grazzja ta' Alla kienet fuqu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. It-talim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bidna. Il-bieraħ smajna r-rakkont tal-preżentazzjoni tal-mulej ta' Ġesu fit-tempju u ltqajna ma' raġel xwejjaħ jismu Xmun. Illum niltaqgħu ma' mara xwejħa li jew wkoll parti minn din ir-rakkont di l-esperjenza ta' Marija u Giuseppi li jieħdu it-tarbija Ġesu ta' 40 jum fit-tempju biex jiġi preżentat. Aħna fit-2 ta' frar nerġgħu infakru dan l-avveniment għax fit-2 ta' frar ikunu għaddew 40 jum mill-miliet u allura infakru l-40 ġurnata tal-bambin Ġesu. Imma f'din l-ottava, f'dawn it-8 ijiem, nisimgħu ir-rakkonti mill-Vanġeli dwar
Ġesu tarbija twelid tiegħu u anke tfulija ta' Ġesu. Ħadd li għadda pereżempju smajna x'għamel u x'ġara meta kellu 12 sena u intilef fit-tempju. Dan ir-rakkont il-protagonisti huma l-anzjani. L-anzjani li imqanqlin mill-Ispirtu tal-Mulej, bl-esperjenza li għandhom, jarfu fit-tarbija Ġesu li ben ta' Alla magħmul bniedem. Donnu fil-misteru tal-preżentazzjoni tal-Mulej hemm iż-żożija u l-anzjanità biex ma ngħidux xuħija li jiltaqgħu. Donnu il-familja ta' Nazaret li huma żewġ żgħażagħ Marija u Ġuseppi u Ġesu tarbija jiġu ippreżentati lill-Mulej imma jarfuhom ta' min huma tassew żewġ anzjani. Mid-dera kienu nies foqra għax ma kellhomx biex jixtru ħaruf għaliex il-liġi kienet tgħid jekk tista' biex inti tifdi lit-tifel fil-preżentazzjoni offri ħaruf. Imma jekk m'intix daqshekk komdu tista' toffri par bċiċen jew par gamiem. U din hija l-offerta li tissemma fil-preżentazzjoni tal-Mulej, l-offerta tal-foqra x'aktar Ġuseppi f'Gaġġa it-tempju ġab mhux ħaruf imma par gamiem. Hemm fil-fatt ikonografija sabiħa pitturi sbieħ ta' San Ġusepp anke statwi anke fl-irħula tagħna. Naraw li San Ġusepp b'Gaġġa b'żewġ ħamimiet jew gamimiet. Għax dik kienet l-offerta li seta' joffri l-Mastru Daxxa ta' Nazaret. Min seta' jara minn barra jgħid mudaw, nies fqar, ġej mill-Galilija. Ma daw l-anzjani Xmun u Anna jarfu minu it-tifel. Dak il-ħin stess Anna waslet u bdiet tirħott ħaj lill-Alla u titkellem fuq it-tarbija ma' daw kollha li kienu jistennew il-fidwa ta' Ġerusalemm. Nixtieq infakkar x'jgħid il-Papa dwar l-anzjani tagħna. Huma għandhom il-memorja, għandhom konnessjoni qawwija mal-iruq tagħna. Ħaġa sabiħa li aħna nkunu nistgħu nisemgħu ir-rakkonti, l-esperjenzi, l-erf tal-anzjani tagħna. Fuq kollox fil-preżentazzjoni tiegħu kienu żewġ anzjani Xmun u Anna li kienet ukoll armla li jarfuh li preżentawh lid-dinja tal-ju. Imqanqlin mill-kelma tal-Alla llum nitolbu għal ħutna l-anzjani kollha b'mod speċjali dawk li jiġu minna biex ma ninsewhomx dawn il-jiem anke telefonata minħabba is-sitwazzjoni li ngħixu fiha forsi il-kuntatt fiżiku mhux dejjem possibbli. Imma almenu telefonata, kuntatt biex ngħidulhom kif inti s-sena tajba. Grazzi ta' kull ma għamilt magħna. Ejjew nitolbu biex aħna jkollna qalb ġeneruża u ma ninsew qatt l-anzjani tagħna. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Kif jaf kulħadd qegħdin f'sitwazzjoni delikata ħafna fil-pandemija tal-COVID-19, ejjew nitolbu biex il-Mulej jagħtina spiritu ta' għoża l xulxin, spiritu ta' paċenzja u perseveranza biex ma nitilfu xejn minn dak li akkwistajna fis-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u nitolbu wkoll għal kull min hu impenjat fix-xjenza, fl-istaff mediku, fl-istaff li jieħu kura, l-awtoritajiet tas-saħħa fit-taqtija kbira kontra l-pandemija. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej biex aħna
u nħarsu lejn sena ġdida nimtlew bit-tama li inti missier ħanin li tafna u tadirna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna l-mejtin kollha b'mod speċjali dawk li mietu f'dawn l-aħħar ġranet, f'dawn l-aħħar ġimgħat biex int mulej tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal kull min qiegħed preżenti fuq is-social media bħalma qiegħed preżenti wkoll liħor biex inkunu preżenza li tagħmel ġid lil proxmu tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna bl-interċessjoni ta' Ommok Marija u ta' xwejja Xmun u ta' xwejja Anna li jarfuk tal-li inti liben ta' Alla magħmul bniedem li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fil-ħina tiegħek mulej ilqa' l-offerti tal-poplu tiegħek biex bihom niksbu f'dawn il-misteri qaddiesa tas-sema dak li nistqarru b'fidi minn qalbna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Bih illum idda' qudiemna l-emil tal-aġeb tal-fidwa tagħna. Għax meta l-verb tiegħek sar bniedem bħalna, in-natura dgħajfa tagħna kisbet ġieħ għal dejjem. U bis-saħħa tal-għaqda tiegħu magħna seħibna miegħu fl-istess ħajja bla tmiem. Għalhekk nissieħbu mal-qtejja tal-anġli u b'feħbir infaħruk kuntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismutu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej, inti lajn ta' kull nusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet, għamlu dan tifkira tiegħi.
Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċokon taħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu, kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arrus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha, max-xjuħ Quddiesa Xmun u Anna li jgħixu fil-biberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowit, jitqaddis ismek, tiġi santinatek. Ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru li minhu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għad lill-Apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li jintrid fija int li tajxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma'kom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem Quddies tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi iżda l-ħniena tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla inti tqarribna lejk bis-sem li tatina fis-sagramenti tiegħek. Kabbar fi qlubna l-frott tal-qawwa tiegħu biex waqt li nirċievu dan id-dom minn għandek bih stess nitħejjew tajjeb għalih bi Kristu Sid. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Wasanna fit-tmiem il-Quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu segwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Mod speċjali matul dawn il-jiem ta' festi, il-Knisja tkompli tappella biex nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa. Dan nagħmluh bl-użu tal-maskra, il-ħasil tal-idejn u d-distanza soċjali. Grazzi tal-inqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nofru dan ir-Rużarju llum għall-anzjani kollha tagħna u nofruh ukoll għal vokazzjonijiet għas-saċerdozju u għal ħajja reliġjuża. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tal-ferħ meta l-Anġu Gabriel ħabba li Sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina. La ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-ferħ, meta sitna Marija marret iżżur il-qalba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewwiet itqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-ferħ, meta Sidna Ġesu Kristu twieled fl-art ta' Betlem. Missierna li inti fis-smewwiet itqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tal-ferħ. Meta Sitna Marija u San Giuseppe ippreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missierna li intu bismewit jitqaddes ismek tiġi saltnatek, kull li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, ħafrina dnubietna bħalma naħfru l-minuħa għalina, eddaħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tal-ferħ meta s-Sinjur Jesu Kristu, meta Sitna Marija u San Giuseppe tilfu l-Ġesu wara 3 ijiem sabuh fit-Tempju jitkellem mal-urrif. Missierna li inti bismewit jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikulli titin kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum ħafrina dnubietna bħalma naħfru l-minuħa għalina li ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif Kien mill-bidu kien issa u dejjem. il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slim għalik. Lilek inajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna nibbu nolfqu f'dan għal-wit ta' dmuħ. Jagħmela avukata tagħna, dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Itlob għalina Quddieshom Malla biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristus. skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħa għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħniena. Kristu ħnina, Kristu ħniena. mulej ħnina, Mulej ħniena. Kristu ismana, Kristu smana. Kristu il-qattal b'tana, Kristu il-qattal tagħna. Missier eternalla, Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja, Ħenna lina. Spiritu Qaddis Alla, Ħenna lina. Trinità Qaddis Alla wieħed, Ħenna lina. imqazza Marija, Itlob għalina. imqazza Om Alla, Itlob għalina. imqazza xebba ta' ġbejbiet, Itlob għalina. Om ta' Kristu, Itlob għalina. Om il-Knisja, Itlob għalina. Om tal-ħnina, Itlob għalina. Om tal-grazzja talla, Itlob għalina. Om muxebba, Itlob għalina. Om mit-tama, Itlob għalina. Om li zjed safja, Itlob għalina. Om li zjed nadifa, Itlob għalina. Om bla teba, Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. Om tal-aġeb, Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb, Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna, Itlob għalina. Om ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollu kaħal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull ima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispiritu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlob
Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewkba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-midinbin, Itlob għalina. faraġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisra mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja, Għafrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja. Menna lina. Jitlob għalina għaddisom malla, Biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Ħati l-inna għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawru dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. U inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irbieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp ta' qalb safja, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Prega, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. Xuħ Qaddisa Xmun u Anna, itolbu għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna, itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu,
Imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar. Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbirka kbira Alla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u Immakolata Konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om. Imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha. Imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.